Il-Gvern ħabbar uffiċjalment li se joffri reward ta' €1,000,000 għal min jagħti informazzjoni li twassal għal min kien responsabbli mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fi stqarrija l-Gvern saħaq li hu kommess li ssir ġustizzja f'dan il-każ u spjega kif min jersaq il quddiem jingħata l-protezzjoni kollha biex jixhed dak kollu li jaf quddiem il-maġistrat inkwerenti u fl-istadji meħtieġa. Il-Gvern qal li mhux se jkun qed jiddeċiedi hu jekk l-informazzjoni tkun suffiċenti, iżda se jkun ir-rapport tal-maġistrat inkwerenti li jiddetermina dan. Il-persuna li tagħti l-informazzjoni se tkun qed tiġi protetta wkoll mill-liġi tal-whistleblower li daħħal aktar qabel dan il-Gvern u emendi oħra anċillari li saru fl-aħħar leġislatura. Il-Gvern għamela ċara li persuni li jkollhom informazzjoni ma jkunux jridu jiġdu huma quddiem il-qorti, iżda jippreferu jwasslu l-informazzjoni quddiem il-pulizija biex ma jkunux jistgħu jiġu identifikati, xorta waħda jikkwalifikaw biex jingħataw is-somma. Dan ġala darba l-informazzjoni twassal għall-identifikazzjoni tal-persuni responsabbli mill-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia. Min irid jgħaddi informazzjoni għandu jċempel fuq numru apposta jew jibgħat email.